Għexieren ta' professjonisti fih dan is-settur edukattiv ħaddu sehem f'laqgħa ta' konsultazzjoni brabta mal-Istrateġija Nazzjonali għall-Edukazzjoni għas-snin 2024-2030. B'differenza l-istrateġiji preċedenti, din se tkun infassla bis-sehem attiv tal-imsieħba kollha, b'mod partikolari tal-professjonisti, tal-ġenituri u saħansitra tal-istudenti infushom. Fil-fatt għadu kif intemm eżerċizzju li ġabar fih informazzjoni mingħand l-imsieħba kollha u issa din se tkun qed tiġi proċessata. Dan qabel jitnieda id-dokument tal-istrateġija li se jiġi konsultat mal-pubbliku fi proċess simili għal dak li għaddu minnu strateġiji simili. Din l-istrateġija se tkun qed tindirizza r-realtajiet u l-isfidi tal-preżent fosthom billi tiffoka fuq 3 pilastri ewlenin: il-benesseri, il-kisbiet u l-ħiliet u l-inklużjoni. Importanza partikolari se tingħata wkoll lejn l-edukazzjoni holistika u mhux biss dik obbligatorja u formali. Is-Segretarju Permanenti f'dan il-Ministeru għall-Edukazzjoni, Matthew Vella, spjega l-ħidma li diġà saret f'dan il-proċess. Matul l-aħħar xahrejn saru l fuq minn 150 laqa ta' konsultazzjoni. Tkellimna l fuq ma' 1600 student, il fuq minn 1400 edukatur. Tkellimna wkoll ma' 80 entità jew stakeholder differenti. Dan wassalna biex illum bdejna allura it-tieni fażi tal-pre-consultation fejn dak il-feedback li ġbarna jibda jingħaqad u jifforma f'dokument wieħed. F'Settembru mbagħad id-dokument ikun iffinalizzat u jiġi ppubblikat għal konsultazzjoni aktar wiesa'. Dan se jwassal biex minn April tas-sena d-dieħla pajjiżna jibda jimplementa din l-istrateġija. Il-Ministru għall-Edukazzjoni, l-Isport, iż-Żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Clifton Grima innota l-importanza tas-sehem tal-imsieħba kollha hekk kif għandhom kuntatt dirett mal-istudenti li huma l-klijenti tal-edukazzjoni. Grima stqar li l-istrateġija l-ġdida trid tara fil-ħiliet u l-potenzjali differenti tal-istudenti iżda kif ukoll id-differenzi fir-realtajiet dwar minn fejn ġejjin l-istudenti. Kien għalhekk li ttieħed dan l-approċċ biex tkun infassla din l-istrateġija. Dan il-mod inkun qegħdin nagħtu anke ownership lid diversi setturi ta' dak li hija s-sistema edukattiva tagħna, sistema edukattiva li trid tipprepara lil dan il-pajjiż propju għas snin li ġejjin, snin li żgur mhux forsi ħajkomplu jaraw kambjament f'dik li huma diversi toroq illi ħajkunu hemmhekk bħala opportunità għaż-żgħażagħ Maltin u Għawċin kollha. Grima ma naqasx milli ringrazzja lil daw kollha li ħadu sehem f'dan il-proċess ta' konsultazzjoni s'issa filwaqt li awgura aktar suċċess biex dan il-proċess ikompli jirnexxi.